L-awtorità tal-ippjanar ħadet azzjoni diretta fuq art tal-Gvern f'Taqali li kienet qiegħda tintuża għar-rimi ta' skart tal-kostruzzjoni b'mod illegali. Is-sit li jkopri kważi 50 tonna ta' art u li fil-passat kien jintuża biex jiġu manifatturati l-planki kienu kol ta' periklu kbir għall-familji l-aktar dawk bit-tfal li kienu jmorru għal ftit mistrieħ f'din iż-żona. Crew ta' One News seta' jara l-qoħ maqluħ minn postu rib żona ta' rikreazzjoni u li wara eħeżatt wieħed seta' jsib ġibbja fonda moħbija wara l-ħaxix. Tiġbed lajn ukoll grada qadima u miftuħa li tipprovdi aċċess għaż-żona li fiha ntrema l-iskart tal-kostruzzjoni. One News segwa mill-qrib ukoll l-azzjoni diretta tal-awtorità bl-uffiċjal tal-infurzar Charles Gaffa jispjega kif l-awtorità saret taf bir-rimi tat-terrapjen u l-istat ta' abbandun tas-sit grazzi għal ilmenti minn fuq il-midja soċjali. Bdiet investigazzjoni wara grazzi għall-midja wara diversi rapporti li deru fil-midja għax kienet isir tfieħ ta' materjal b'mod abbużiv. Minn investigazzjoni li saru minħat tal-awtorità rriżulta illi hawnhekk kien ex-manufacturing plant ġifieri jimmanufatturaw il-planki illi ilu fl-istat ta' abbandun għal diversi żmien. Is-Sur Gaffa tenna li minkejja li ma kien hemm ebda kuntatt ma' min seta' kienet juża dan is-sit b'mod abbużiv huwa maħsub li l-iskart tal-kostruzzjoni intrema minn kontratturi u bennejja li minflok stennew sabiex jarmu r-radam f'barriera ħadu liġi bidejhom u rmewh b'mod illegali f'dan is-sit. Tissib dik il-faxxa ta' nies illi forsi jkunu jaħdmu fuq frekwenza oħra u jsibu ifittxu postijiet bħal daw u narġa' ngħid grazzi għall-midja sirna nafu bihom u jiġu ddepożitaw il-materjal tagħhom hawnhekk illi f'dak il-każ imbagħad l-awtorità tittieħu l-passi. Is-Sur Gaffa tenna li s-sit ser ikun ukoll mammar b'kameras tas-sigurtà. Qabel nitilqu minn hawnhekk naraw li l-post nagħlquh. Aktar minn hekk ħajbdew jitwaħħlu kameras bħal manna f'ħafna postijiet madwar Malta biex jiġi surveyed 24/7, ġifieri nkunu nafu x'qed jiġri, anke jekk jarġa' jirriżulta l-fatt li xi ħadd jipprova jidħol b'mod abbużiv f'xi trakkijiet u jiddampjaw hekk. L-azzjoni diretta fuq dan is-sit għandha tieħu massimu ta' 15-il jum hekk kif jinvolvi xogħol estensiv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.